Sur President, il-persuni b'diżabilità dejjem kienu priorità għal dan il-Gvern. Tul l-aħħar leġislatura u din preżenti daħħalna numru kbir ta' miżuri, fosthom li nsibu xogħol bid-dritt għal dawn il-persuni, titjib sostanzjali fil-pensjoni ta' diżabilità, il-bini ta' djar għall independent living, it-twaqqif ta' Disability Trust Fund u oħrajn. Matul is-sena d-dieħla se nkomplu ndaħlu miżuri oħra biex inkomplu nintegraw fis-soċjetà lil dawn il-persuni. Sejrin iwettqu fażi oħra ta' riforma fl-assistenta għad-diżabilità mibdija s-sena l-oħra li kienet tinkludi l-introduzzjoni tal-assistenza miżjuda għad-diżabilità severa għal persuni li assolutament ma jistgħux jaħdmu u li dawn eventwalment jieħdu l-ekwivalenti ta' paga minima. Għaldaqstant, minn Jannar li ġej, il-pagament fil-ġimgħa ta' din l-għajnuna se jiżdied minn 140 fil-ġimgħa u jiżdied għal 150 fil-ġimgħa. Minn barra hekk se tiġi estiża l-iskema għal 600 persuni oħra li se jkun qed jingħataw id-dinjità li veru jixirqilhom. Dan għaliex barra l-indiċi tal-Bartell li japplika għal persuni bi problemi ta' mobilità se tintuża wkoll dik li magħrufa bħala tabelli għal valutazzjoni ta' indeboliment. Aktar dettalji jingħataw fil-ġimgħat li ġejjin. Għal dawk il-ġenituri ta' tfal li jsofru minn xi forma ta' diżabilità fiżika jew mentali se nollu mill-ġdid l-allowance li jitħallsu fil-ġimgħa minn din l-allowance konna diġà żidniha minn 16 euro u 31 ċenteżmu għal 20 fil-ġimgħa. Mis-sena d-dieħla ir-rata ta' din l-allowance se terġa' tiżdied 5 euro oħra fil-ġimgħa għal 25 fil-ġimgħa. Madwar 1400 tifel u tifla b'diżabilità u l-familji tagħhom se jibbenefikaw minn din iż-żieda.